Wara li aktar kmieni din il-ġimgħa kien iffirmat il-ftehim li fih il-Gvern għadda l-Park Naturali tas-Salini lil BirdLife Malta, issa se jibda x-xogħol biex dan il-park, magħruf l-aktar għal produzzjoni tal-melħ, jinbidel f'riserva naturali, riserva protetta biex fiha l-għasafar ikunu jistgħu jinżlu meta jkunu għaddejjin minn fuq Malta. BirdLife Malta qed tqis dan il-proġett bħala wieħed ta' sfida li però mistennija tissarraf f'innovazzjoni. Din hija sfida importanti għal BirdLife Malta. BirdLife Malta kif forsi ħafna nies jafu għandna l-esperjenza tal-immaniġjar ta' riserva tal-Adira u tas-Simar. U fuq din l-esperjenza aħna ser nġibuha u l-enerġija tagħna ħanġibuha biex nittransformaw dan il-post biex nikkreaw f'mod li jkun hemm sinerġija tajba bejn il-viżitaturi li ħajkunu qed iżuru l-post, ix-xogħlijiet għal-rigward tal-ambjent, għat-tisbieħ tal-ambjent u biex jigawdu minnu l-għasafar u ħlejja oħra, kif ukoll il-xogħlijiet tal-melħ tal-ġbir ta' melħ li jridu jibqgħu sejrin fil-post. Din ir-riserva għandha medda ta' art ikbar mir-riservi l-oħrajn, dan għaliex il-Park tas-Salini jinkludi anke is-sit ta' Natura 2000 u Kennedy Grove. Dan il-kobor però se jgħin biex ikunu jistgħu jinħolqu abitati differenti għal tipi differenti ta' għasafar. Lan tal-post se jkun ukoll biex in-nies tkun tista' tgawdi mill-qrib l-għasafar fl-abitat tagħhom, kif ukoll biex isiru attivitajiet edukattivi bilan li jikber l-għarfien u r-rispett lejn in-natura. Kontroversja li nqelet aktar kmieni din il-ġimgħa tikkonċerna ammont ta' papri li ilhom żmien twil jabitaw f'dan l-istess park. BirdLife Malta qed tappella li minħabba bosta raġunijiet dawn il-papri għandhom jitneħħew mill-post u jitpoġġew f'post aktar adattat. Fil-waqt li l-BirdLife ovvjament hija dejjem favur il-ħajja tal-għasafar u l-ħlejja u l-ambjent dejjem, il-BirdLife tqis li dawn posthom mhux hawnhekk ġo sit ta' Natura 2000 minħabba l-fatt li meta n-nies qegħdin jitimgħu din il-kwantità kbira ta' papri, l-ikel qed jattira ħafna ġrieden, il-ġrieden qed jagħmlu ħsara lill-għasafar slavaġ li jbejtu f'dan is-sit u kif forsi tistgħu taraw il-ħsara anke minħabba l-ħmieġ ta' kwantità kbira ta' papri konċentrati f'erja żgħira qiegħda tkun ta' deterrent lill-abitat li huwa abitat uniku f'sit ta' Natura 2000. Il-BirdLife qiegħda tappella lill-ERA, lill-Animal Welfare u lill-awtoritajiet konċernati biex tinstab soluzzjoni fejn dawn l-għasafar jistgħu jmorru jiġu allokati f'post ieħor fejn jistgħu anke jitgawdew min-nies u jiġu mitmuwajn u jgħixu hemmhekk.